Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, il-Kap Eżekuttiv ta' Proġett Green Joseph Kuxkiri u s-Sindku ta' Pembroke Kejlon Zamit żaru żona fejn qed isir il-proġett ta' spazju ġdid aħdar biex ikun jista' jitgawda mill-familji dak ta' Ġnien William Harding. Dan il-proġett huwieħed minn ħafna spazji li qed inħolqu mill-Gvern għall-komunitajiet Maltin. Bħalissa jinsabu għaddejjin fl-aqwa tagħhom xogħlijiet f'din iż-żona fejn il-ġnien pubbliku se jkopri mad-9,000 metru kwadru. Fost ix-xogħlijiet ta' trasformazzjoni, iż-żona qed tiġi riġenerata permezz ta' materjali li permetti l-ilma tax-xita jinfiltra b'mod naturali filwaqt li jippromovi l-immaniġġar sostenibbli. Il-post se jinbidel biex tgħib il-biodiversità u joffri aċċessibilità fi spazju ta' rekreazzjoni u rilassament. F'Settembru li għadda Proġett Green organizzat numru ta' laqgħat ta' konsultazzjoni ma' residenti ta' Pembroke biex tispjega d-dettalji tal-proġett filwaqt li tisma' suġġerimenti tar-residenti. Pembroke qegħdin nitkellmu dwar żona ta' kważi 9,000 metru kwadru li tinsab f'art żviluppabbli, jiġifieri setet imbniet hija art tal-land, imma minflok flimkien mal-Kunsill Lokali Proġett Green qiegħda tbiddel żona li kienet kollha konkrit għal dak li ser ikun ġnien mhux biss għall-komunità ta' Pembroke imma anke għal dawk il-familji li jkunu qegħdin iżuru din l-erja. Il-manager tal-proġett Joseph Borda spjega kif ix-xogħol beda permezz ta' tneħħija tal-konkos u minflok tpoġġiet ħamrija biex eventwalment il-pass jkun imiss u dak ta' tħawil ta' siġar u pjanti. Waqt li wara s-sodisfazzjon tiegħu li dan il-ġnien se jitgawda mir-residenti u jservi ta' pulmun aħdar fil-lokalità, is-Sindku ta' Pembroke ringrazzja lill-Gvern tal-inizjattivi li qed jieħu favur l-ambjent.